Il-Kamra tal-Kummerċ flimkien maċ-Ċentru tax-Xjenza nedew il-programm Go for Industry, programm ta' esperjenza ta' xogħol għall-għalliema fid-Dipartiment tax-Xjenza. Dan il-programm ġie żviluppat wara li nħass il-bżonn li l-għalliema li xogħolhom huwa li jrawmu u jgħallmu studenti fis-suġġetti tax-xjenza jiżdiedilhom l-għarfien tal-bżonnijiet tal-industrija li qegħdin dejjem jinbidlu skont l-avvanzi fit-teknoloġija. Patrick Kakija, chairperson tal-Industrija tal-Manifattura u gruppi ekonomiċi oħra qal li dan il-programm hu intis biex l-għalliema jesperjenzaw direttament l-iżviluppi li saru fl-industrija u biex jgħinhom fil-preparazzjoni tal-istudenti li jkunu mħajra jaħdmu f'dan il-qasam. Tkellem ukoll dwar il-perċezzjoni li hawn fir-rigward tal-industrija. L-iskop ta' dan huwa li inneħħu ftit mill-perċezzjoni li hemm fuq l-industrija tagħna. L-industrija tal-manifattura hija dik l-industrija li ilha fil-pajjiż għal dawn l-aħħar 30-40 sena. Illum hemm ħafna industri ġodda wkoll fil-manifattura, però l-perċezzjoni tan-nies hemm barra u ġieli anke tal-istudenti hija li t-terminoloġija ta' fabbrika. Il-kap tad-Dipartiment tax-Xjenza Audrey Vella Bondin qalet li dan il-programm se jressaq lill-għalliema aktar lejn l-industrija u se jgħinhom jaġġornaw iktar irwieħhom mal-bżonnijiet li hemm f'dan il-qasam biex bekk ikunu jistgħu jgħaddu l-ħiliet neċessarji lill-istudenti. Bħala kap tad-Dipartiment tax-Xjenza ħassejt il-bżonn jiena illi nħajjar lill-għalliema kemm tad-Dipartiment tiegħi kif ukoll fiskejja l-oħra biex jieħdu sehem fil-Go for Industry Teacher Internship Program. L-għalliema l-esperjenza tagħhom professjonali hija fil-klassi u fl-edukazzjoni u xi ftit naħseb il-koll inħossu li aħna maqtuwajn mill-industrija u mill-iżviluppi li l-industrija dejjem qiegħda tagħmel. Il-President tal-Kamra tal-Kummerċ Frank Farrugia qal li l-industrija qed bagħti minn nuqqas kbir ta' ħaddiema fis-setturi kollha. Ibda minn ħaddiema b'ħiliet bażiċi għal ħaddiema b'livell ta' ħiliet avvanzat. U li din l-inizjattiva għandha lan li tagħti opportunità lill-għalliema li jkunu aġġornati dwar il-bżonnijiet tal-industrija llum. Din l-inizjattivi hija li nittrenjaw it-teachers tal-motu maniera li daw se jagħtu parti mill-ħin tagħhom tas-sajf billi huma jkunu ġo l-industrija, jaraw x'inhu l-proċess u anki jipparteċipaw. Allora hekk ikunu jafu il-livelli ta' jobs differenti, what is required, x'inhi il-field ġal-industrija u x'inhu ma l-opportunitajiet. Dan il-programm huwa programm pilota u hemm il-ħsieb li dan jibqa' jsir fis-snin li ġejjin.